Illum ħanaqraw storja ta' Mikiel Camilleri Haber. Storja li jisimha Meta Ġużi Kien Abbati. Ir-ruħ fuq ir-raf. Ħal-ħmiri huwa wieħed mill-eqdem u li żar irħula f'Malta. Li tista' ssibu hekk kif tikser fuq l-ewwel lemin wara li toħroġ minn ħalt Arxin. Tarfu mill-ewwel għax kollu franka safra u għax kull ġurnata fih tistħajjilha ripetizzjoni tal-jum ta' qabel. Sekondi qabel ma titla' x-xemx, fi crescendo delikat li jipprova jqajjem lir-raħal mir-raqda fonda li jkun fiha b'sensittività li ma bħala, tisma' tħanxir tal-bejjieħ tal-lampuki. Għal xi raġuni, ta' kuljum jipprova jikkonvinċi lin-nies li l-lampuki tiegħu huma l-aqwa lampuki fir-raħal. Donnu ma jafx li hu l-unika bejjieħ tal-lampuki fl-akwati. F'ħal-ħmiri sigħat id-dawl huma twal. Il-ħin jgħaddi bil-mod u n-nies fil-maġġoranza tagħhom huma nies paċifiċi, pjaċevoli, kuntenti u rilassati. Imbagħad kien hemm Father Bernard Moran. Father Moran ma kienx wieħed minn dawn in-nies. Kien nervuż u eternament aġitat. Lanqas fil-qrar ma kien ikollu paċenzja jisma' d-dnubijiet tal-fidili bil-kalma. Aħfir li Father għax ma nafx minn fejn se nibda, kienet qed kedwet ix-xwejħa Tessi falzon wara li ħażet is-salib fl-arja. Kienet ħlitlu saħħtu anke sakemm stennija tawweġ riġlejha biex tinżel fuq il-ġinokja tur. Tessi kienet mara tassew anzjana u madura u Father Moran kien raġel tassew nervuż. M'għandix naħfirlek b'daqshekk Tessi. Sometimes even I don't know where to start, żewwa bl-Ingliż. Lil Father Moran ħafna kienu jaħsbuh kiesaħ għax qatt ma kien ilesti żewġ sentenzi konsekuttivi bl-istess lingwa. Għalkemm kien ġej minn familja Maltija iktar minn Freddy Portelli u kellu uħtu Marjanna fattiga maħbuba magħrufa ma' ħafna nies tar-raħal għall-ħlewwa tagħha, kien ta' bilfors irid juża l-Ingliż biex jitkellem u speċjalment biex jitmaħsan. Ma kinitx ħaġa li kien jagħmel biħsieb. L-Ingliż kien fħalqu kważi daqskemm kien fħalq Dickens innifsu. Kien hemm min kien jaħseb li din kienet marka ta' tfulija u l-adolescenza li kien għex fil-boarding schools tal-Ġiżwiti fi żmien il-gwerra. Is-snin li qatta fl-Ingilterra f'Żożitu wkoll setgħu ħallew it-timbru tagħhom fuq ir-raġel. Il-fatti kienu dawn. Il-qassis Malti rieda ta' Ingliż kien jistona f'ħal-ħmiri fejn kont tiltaqa' ma' ħafna nies jiklu l-bigilla bil-galletti u assolutament ma' ħadd li jirreferi għal ħin li kell bħala tea time. Għalhekk u minħabba dan l-aġir kien spiċċa mistmer u evitat minn ħafna nies li kienu omorhom u żmienhom jisimgħu l-quddies fil-kappella tal-ħajjin. Ħafna kienet iddejjaqhom il-quddiesa ta' Father Moran għax l-omelija kien jagħmilha bl-Ingliż u forsi b'kelmtejn bil-Malti mitfuqa fiha bħal niskata melħ f'ġibjun brodu. Il-quddiesa ta' Father Moran sfat kongregazzjoni fqira u ħafna drabi mingħajr l-involviment tal-abbatini. L-abbatini kienu jibżgħu minn Father Moran, kienu jarawh nervuż, selvaġġ u ma jrid xejn biex jagħtik ċmos quddiem in-nies. Allura ftit abbandunawh il-kol u spiċċaw bi skuża jew oħra jaqdu biss f'ta' Father Lino, ir-rettur li kien jagħmel quddisiet ta' filgħaxija u ta' kmieni filgħodu, jew f'ta' Father Buttigieg, il-professur eċċentriku dejjem inbissem li kif diġà ċennajt kien iqaddes tal-11 kull nhar ta' Ħadd. U hekk kif Father Moran sab lilu nnifsu mwarrab u mkasbar mill-umanità daqs il-mulej flor tal-Ġetsemani, iktar żied isabbat saqaħ u jinfoska. I don't know what to do, kappillan, kien jiftaħ qalbu mal-kappillan li kien il-konfessur ta' Father Moran kif ukoll l-uniku widna li qatt sab biex tisimgħu. Ma trix tmur tagħmilli kafè mela hux, kienet it-tweġiba tipika tal-kappillan li moħħu kien dejjem fl-istanjata. Moran injorah. I mean, it's like nobody likes me here. Ara Buttigieg, dejjem imdawwar bl-abbatini, tistħajlu xi Captain Von Trapp, u jien dejjem waħdi. It's simply not on, I say. Inti, Father, beda jara kif jifhemu mingħajr ma jiksru l-kappillan. Trid titgħallem ftit aktar kif tmur man-nies, speċjalment ma' tfal. What nerve, Kappi? You're calling me a sociopath? Il-kappillan ma kienx dejjem jifhem il-vokabularju estensiv ta' Moran. U le jien mhux il-kaptan tiegħek min jisimak.
Qed ngħidlek biss li l-abbatini ma trix twerwirhom bl-atteġġament tiegħek hux, tiġbidhom lejk trid. Allura x'għadd minnkom ġieli kien abbati, ġieli insertajtu xi qassisek? Naraw x'kompla jagħmel da Fader Moran.